Deputati tal-Partit Nazzjonalista ma ħarġux kontra l-proġett ta' 13-il sular propost fi Xlendi. Quddiem il-Parlament One News staqsa lil diversi deputati x'inhi l-pożizzjoni tagħhom dwar dan il-proġett. Però għajrħ li fiduru mal-lewża ma qalux li huma kontrih minkejja l-fatt li jħampqu favur l-ambjent. Ewlenija fosthom kienet Eve Borg Bonello li minflok wieġbet il-mistoqsija qalet li għandha tama għall-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant skont Robert Kutajjar din il-kwistjoni mhijiex ta' importanza. Però il-Prim Ministru kien kategoriku ħafna dwar il-pożizzjoni tiegħu fuq il-proġett proposta Xlendi. Inti taqbel ma dan il-proġett iva jew le? Kif għattilkom u kif nibqa' ngħidilkom jiena mimlija tama u fiduċja mhux biss fil-futur tal-Partit Nazzjonalista imma fil-futur Mhux fuq hekk insaqsik il-pajjiż. Mhux aħjar tkellimni fuq affarijiet li iktar jinteressaw dak li qed tipprova tgħidli inti. Da ma jinteressax il-poplu Malti. Mela le. Min-naħa l-oħra, deputati Paula Mifsud Bonnici u Albert Buttigieg iddeċidew li jibqgħu mixjin u jinjoraw il-mistoqsija. Ti favuri jew kontrih dan il-proġett? Tafx il-proġettu? M'għandekx kummenti? Inti taqbel miegħu dan il-proġett iva jew le? Id-deputati Mario De Marco u Joe Giglio fajfru mill-pożizzjoni u qallu li mhux se jitlu fil-mertu tal-każ speċifiku. Diffiċli qed jgħid jidħol f'proġetti individwali. Dak li qal il-kap huwa ċar daqs il-kristall. Din in-narrattiva tkompli ma dak li qal il-kap tagħhom stess Alex Borg ftit tal-jimilu f'kumment ma' Times fejn Larry tifuh u lanqas jinten mal-kumpaniji privati. Ma nidħol ġifieri fil-privat għaliex fil-ħar mill-ħar dak huma individwi privati. Bil-kontra tal-kap tal-Oppożizzjoni waqt l-intervista li kellu l-ħadd filgħodu l-Prim Ministru kien ċar meta tkellem dwar il-proġett proposta Xlendi. B'referenza għal proġett proposta Xlendi li qajjem ċerta kontroversja ftit tal-jiem ilu, illi jien nemmen illi huwa goff wisq. Issa jiffigurax mal-policy jew le kwistjoni oħra. Imma jien irid nara Xlendi jiġi merreq f'gat biżvilupp illi huwa ikbar minn dak illi l-lokalità teħtieġ. Sa kap tal-Oppożizzjoni għażel li jieħu pożizzjoni għal jien ma nikkummentax dwar żviluppi speċifiċi.